Tafu daqsi li l-ħajja tagħna tikkonsisti mhux fil-proprjetà u lanqas fil-flus li jkollna, imma aktarx tikkonsisti fil-kwalità tar-relazzjonijiet li aħna għandna bejnietna. Aktar ma jkollok relazzjoni tajba ma' ħadd ieħor, il-ħajja tiegħek tkun aktar rikka. Tajjeb relazzjonijiet ma' xulxin, għaliex aħna magħmulin biex ngħixu ma' xulxin, f'familji, f'soċjetà. Però aktar importanti minn hekk li konna relazzjoni vitali, relazzjoni tajba ma' dak li għamilna ma' Alla l-imbierek. Alla fi ħnien ra li aħna konna dbedna minnu u allura ipprovdilna metodu, mod effettiv sabiex aħna nduru lejh u jilqana. Jilqana fi ħdanu u ta' bilħa inħossu f'ħajjitna il-bewsa, it-tannieqa ta' Alla tant ħanin magħna l-bnedmin. Irridu fuq kollox naħseb jiena dinja priorità għal kull wieħed waħda minnha illi nassiguraw ruħna li r-relazzjoni tagħna ma' Alla mhijiex sempliċement teoretika, mhijiex sempliċement smajna li hemm bżonn inkunu sewwa ma' Alla, milli attwalment inkunu qegħdin ngħixu minn ġurnata l-oħra f'relazzjoni frabta ma' Alla l-imbierek. Ta' bilħaq il-missirijietna fl-erf tagħhom kienu jħobbu jgħidu għajd li ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. U dan jgħod ta' bilħaq għal dan li għandna qudiemna. Għajd li ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. Tinsab mhijiex Alla il-ħajja tiegħek matul il-ġimma bil-bżulija u bil-attività kollha. Alla jinsab fil-ħajja tiegħek. U dinja propjament il-mistoqsija li għandna quddiem. Li ħanamlu hija il-kol kemm aħna nieħdu pjaċir meta xi ħadd jiġi fuqna u jgħidilna nixtieq nintroduċik ma' ħabib tiegħi. Tajjeb, u jekk jinserta dak il-ħabib ikun tal-affari tiegħu qabli tagħmel ħbib miegħu int ukoll u jsir ħabib tiegħek. U jiena fl-esperjenza tiegħi kważi 30 sena ilu xi nies barranin laqqawni fil-vesens tal-kelma, laqqawni, introduċewni ma' dak illi fl-istorja nafuh bħala Ġesu ta' Nazaret. Tgħiduli ma kont smajt bih, però ma kellix relazzjoni miegħu u nista' fil-memorja tiegħi mmur lura għal dak l-istadju kruċjali meta jiena konxjament għaraft lil Ġesu ta' Nazaret mhux sempliċement bħala personaġġ storiku li jgħix tant u tant sekli ta' snin ilu, ma bħala Salvatur ħaj. Ġesu huwa ħaj. U Ġesu qiegħed jistiednek sabiex permezz tiegħu inti taraf lil Alla u ikollok relazzjoni ħajja miegħu. U allura li ħanamlu huwa proprjament ħansaqsu lil Ġesu u ngħidulu il-għala kien hemm bżonn li inti tiġi f'din id-dinja ċkejkna tagħna. Ħansaqsu l-Ġesu li huwa Alla l-imbierek, Alla meqjum mill-eternità meqjum mill-anġli, Alla setani, li aħna nisqarruh bħala Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, illi wkoll fl-istess kredu ngħidu li niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Ħasaqsuh lil Ġesu. It-tweġibiet ovvjament se noħduhom mill-Vanġelu. 4 rakkonti miktubin minn nies kontemporanji tiegħu illi rawh, semawh u ħallewna rekordju tat-tagħlim, tal-emejjel tiegħu, il-mirakli li jagħmel. U allura kull darba Ġesu se jagħtina raġuni il-għala kellu bżonn illi iżurna f'din id-dinja tagħna. U allura nista' nassigurakom minn issa li t-tweġiba tiegħu mhijiex dubjuża, Ġesu jgħid speċifikament għala kien hemm bżonn illi jieħu din il-briga, jieħu din il-biċċa xogħol illi hu jumiljalu nnifsu jinstab fostna bħala sempliċi bniedem bħalna għaliex da kollu. Naraw l-ewwel nett li Ġesu kien mibgħut mis-sema biex bih narfu lill-Missier. Qabel ma nisimgħu lil Ġesu jitkellem, nixtieqkom l-ewwel nett tiddubitawx.
tiddubitawx il-Ġesu. Għana ħabta kultant niddubitaw il-xulxin u ngħidu ma ta' vera qed tgħidli. Ma Ġesu deskriva l-nifsu bħala l-verità, jien huwa l-verità. U allura naħseb jiena ma jkunx għaqli da parti tagħna li dak li nisimgħu jgħid nippruvaw indawrulu diskorsu jew intuh tifsira oħra. Ġesu tkellem sempliċi tal-mod maniera li min għandu qalb illi kapaċi tirċievi l-verità jilqa' ix-xhieda tiegħu. U ħaġa oħra, Ġesu aħna li trabbejna f'dan il-pajjiż fejn il-kultura hija pjuttost nisranija, u minn kmieni konna morru l-mużew jew xi lezzjonijiet tat-dottrina, kultant dak li nisimgħu jgħid il-Ġesu ma jfettwanix. Għaliex tant inna nisimgħuh. U tant sirna familjari ma' d-diskors tiegħu illi maċ qiegħed iħalli impatt. Ma mhux għax diskorsu mhuwiex uniku. U dak li qal Ġesu huwa uniku. Għaliex waslinna il-messaġġ, messaġġ ta' tama mingħand il-Missier, imma forsi qalbna rabbiet ċerta ġilda ħoxna. Tant li diskorsu m'għadux qiegħed jaffettwana kif suppost. Ma f'okkażjoni minnhom fil-Ġwanni kapitlu 7, Ġesu għajat fil-Maqdes jew fit-Tempju ta' Ġerusalemm u jgħallem u qalilhom tafu kemm lili u tafu mnejn ġejt. Ġesu kien ilu jispjegalhom u kien ilu jikklejmja għalih innifsu illi hu il-Messija, illi hu l-iben Alla. U alla qed jgħidilhom intom tafu mnejn ġejt u ma ġejtx minn innifsi. Iżda min batni, ċoj Alla l-Missier, min batni u veru. Li jintom ma tafuħx, jien nafu. Għax jien min għandu ġejt. U hu batni. U hawnhekk Ġesu allura qed jikxfilna l-ewwel raġuni għala kien mibgħut mill-Missier il għaliex aħna bħala bnedmin ma nafuħx lill-Missier. Li nafu li jeżisti anke x-xhieda tal-ħolqien hija biżżejjed. Jekk aħna nħarsu lejn il-natura u nsaqsu l-mistoqsija sempliċi mnejn ġida kollu, tajjeb, il-tweġiba loġika hija li xi ħadd għamel il-kosmos, xi ħadd ħalaq l-univers. U allura għalkemm nafu dwar Alla, Ġesu qed jgħid intom ma tafuhx u ma għandkomx din ir-relazzjoni intima, din ir-relazzjoni ħajja miegħu. U din hija l-ewwel raġuni għala Ġesu kien mibgħut mis-sema. Però Ġesu ġie mismewwiet fostna l-bnedmin mhux għal kulħadd. U ħatifhmuni il għaliex u nnifsu jgħid f'Mark 2 vers 17. Dawk b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib. Ma dawk li għandhom xi mard. Jiena ma ġejtx insejħ lin-nies ġusti, iżda l-midinbin. Jekk aħna ma nħossux kull wieħed minna, jekk ma nħossux il-bżonn illi għandna bżonn kura, għandna bżonn rimedju, għandna bżonn fejqan għar-ruħ tagħna, ma nħossu ebda urġenza u ebda bżonn li aħna nirrikorru għand Ġesu Kristu. Li hawnhekk qiegħed jiddeskriv li nnifsu bħala it-tabib. Huwa tabib, huwa dak il-kompetenti, kapaċi fejjaqna. Kapaċi illi jagħtina s-saħħa spiritwali illi m'għandniex. Però speċifikament Ġesu qed jgħidilna jiena ma ġejtx insejjaħ lill-ġusti. Mhux għax hemm xi ġusti. Ma jrid ifisser naħseb jiena taqblu miegħi dawk illi jaħsbu li huma ġusti. Dawk illi qed jassumu illi huma ġusti u allura m'għandhomx bżonn ta' Ġesu. Nies bħal dawn huma numerużi. U nixtieqek issaqsi l-mistoqsija lek innifsek jien wieħed minn dawn illi forsi bir-reliġjożità tiegħi u bit-tjieba li nipprova nagħmel u bil-moralità tiegħi not li nnifsi bħala ġust, f'dak il-każ Ġesu ma ġiex għalik. Għax Ġesu ġie għal midinbin. Il-midinbin huma dawk
illi bħal għandna sport it-tiraturi li sparaw fuq il-plattini jew dawk li sparaw fuq il-bersat bil-vleġġa, tajjeb, midneb huwa xi ħadd li mhux qed jolqot il-bull. Kull darba jispara, kull darba qed jipprova, tajjeb, però kull darba qed ifalli milli jolqot il-bull. Dawk huma l-midinbin. Alla tagħna l-kmandamenti tiegħu, tajjeb, jgħidilna speċifikament kif għandna ġibu ruħna u rridu naslu f'dan l-istadju illi nammettu onestament fina nfusna li aħna ma il-qatniex il-bull. Waqajna l-isfel mill-ideal talla. Issa Ġesu ġie propjament għal dawn it-tip ta' nies illi jafu li huma konxji illi huma midinbin. Għalhekk Ġesu darba qal li il-prostituti u l-pubblikani jitlu qabilkom ja Farizej fis-saltna ta' smewiet. Għax huma nidmu. L-indiema hija li inti taraf illi waħdek m'intix ħadd tasaq u allura ħaddu li Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Nerġa' ngħid Ġesu ma ġiex għal dawk li jippretendu jew forsi bi kburija jassumu li huma diġà waslu. Ġesu ġie għal dawk li ma fqajrin, għal dawk li ma fqajrin fl-ispirtu u jgħid tagħhom hija s-saltna ta' smewiet, għal dawk li jarfu l-era tagħhom quddiem Alla l-mistija tagħhom, id-dejn tagħhom, dawk li huma falluti spiritwalment. Ġesu ġie propjament għal dawn in-nies. Għalhekk fi Ġwanni 8 naqraw xi nies li Ġesu kien qiegħed propjament jiddibatti magħhom. Għalkemm kienu reliġjużi, l-Lut kienu reliġjużi ħafna. U kienu jattendu il-tempju u s-sinagoga u r-reliġjon kienet għalihom ħajjithom kollha, ħajjithom. Però hawnhekk naraw kemm il-darba Ġesu qiegħed jeħodha kontra dawk tip ta' nies għaliex ma rridux jafu bih għax ħasbu li m'għandhomx bżonn. U għalhekk qalulu aħna ma twelidniex miż-żena, missier wieħed għandna lill-Alla, mela qegħdin jikklejmjaw illi diġà għandhom il-Alla. Ġesu jikkontradixxihom. Ġesu ineħħilhom din it-tagħmel għaliex ovvjament Ġesu jara fil-qalb ta' kull wieħed waħda minnha. Ġesu qalilhom kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni. Kemm hawn nies li jgħidu jiena narfu lill-Alla, jiena nemmen f'Alla, però mbagħad tkellimhom dwar Ġesu Kristu u ma jridux jafu. Ġesu hawnhekk qed jgħid kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni, tilqawni, taċċettawni. Ma għax jiena ħriġt mingħand Alla u ġejt mingħand Alla. Lanqas ma ġejt minn innifsi. Imma hu batni. Għaliex ma tifhmux il-lingwaġġ tiegħi? Ġifieri, Ġesu għalkemm kien qed jispjegalhom xorta waħda kien hemm qisu ħajt tal-konkos bejniethom. Ma setgħux jiftehmu bejniethom, huma kienu qegħdin jgħidu aħna għandna l-missier u Ġesu qed jgħidulhom le. Għax kieku għandkom il-missier lili tarfuni għax jien ġejt minn għandu. Ġil prova wieħed ta' bilħaq u jiex qed jafda f'Alla. Għas-salvazzjoni tiegħek hija x'inhi l-attitudni tiegħek dwar Ġesu Kristu. Il-qajtu f'ħajtek. Ġesu allura ġie biex dawk illi għandhom jingħatalhom aktar. Ġesu iberikom aktar, però dawk illi minn għalihom għandhom finalment jispiċċaw biex jitteħdilhom imqar dak li għandhom. Fi Ġwanni 9 għandna l-istorja ta' meta Ġesu fejjaq raġel imwielet għama, imwielet minn ġu fommu għama. Ġesu ħenna liħ għamel ftit tajn bil-bżieq u bil-torba tal-art delliklu għajnej u għallu mur sanħasel fil-menqa ta' Silwam u dan amar u ġilura jara. Ġesu raġa sabu fil-folla tan-nies fil-frattemp kienu investigaw il-Farizej, għaddew minn interrogazzjoni sħiħa dal-imsejker raġel u kull dabidu ma kif ġej tara. Għetu għallilhom raġel jismu Ġesu, għamil it-taj ma jnejja. Ġesu mbagħad sema li xeħtuh il-barra. U malli sabu għallu temmen int f'bin il-bniedem mistoqsija speċifika ħafna. Ġesu qed jgħidu temmen fija. Għalkemm dan ma kienx għadu qatraħ qabel, mhux vera.
Ir-raġel wieġeb u qal u minnu Sinjur biex jiena nemmen fih. Araw għandna dal-bniedem illi jixtieq jemmen. Għajdli, għandi bżonn xi ħadd biex nemmen fih. Minnu Sinjur biex jiena nemmen fih. Ġesu qallu int rajtu. Infatti, huwa dak li qed jitkellem miegħek. Daku. U r-raġel qal nemmen Sid u adurah. Smajna l-kol dwar Ġesu Kristu. Pero qegħdin nadurawh kif tadurah billi ovvjament tagħtih il-kredtu ta' kull ma hu. Ġesu klejmja għalih innifsu li huwa Alla nnifsu. Alla nnifsu, daqs il-missier. Illum darba meta qalilhom hekk pruvaw iħaġġruh għax ħasbuh qed jidaj. Ħasbuh qed jikklejmi xi ħaġa lih innifsu li meta raw sempliċi bniedem qudiemhom. Ġesu jikklejmja li huwa wkoll il-feddej tagħna, dak li jaqlana mill-ħama, mill-kundanna, mill-kastik ta' dnub. Ġesu mbagħad qal għalhekk, għal ġudizzju jiena ġejt f'din id-dinja. Għal ġudizzju jiena ġejt f'din id-dinja sabiex dawk li jaraw li ma jarawx jaraw bħalma ġralu dak ir-raġel. U dawk li jaraw isiru omjin. U tafu intom kemm xi Fariżej qed jisimgħu allura allura aħna wkoll omjin. U Ġesu qalhom li kieku eżattament li kieku aħna wkoll omja għalihom Ġesu kieku kontu omja ma kienx ikollkom dnub. Imissa li qegħdin tgħidu aħna naraw qegħdin jikklejmjaw għalihom infushom li huma waslu spiritwalment id-dnub tagħkom jibqa'. Għal kull darba Ġesu qed jgħid illi ġie biex jaqleb il-valuri komuni u aċċettati fostna l-bnedmin. Ġesu ġie ukoll biex idawwal l-midinbin mogħmija bid-dnub. Għaliex in-nies isibuha tant diffiċli biex jitilqu l-krozzi tagħhom, jitilqu l-għajnuniet tagħhom, jitilqu l-kapaċità fihom infushom sabiex imorru għand Ġesu u jsibu fih it-tama unika għal-jom. Kemm għaż-żmien kif ukoll għall-eternità. Illa għaliex huma mogħmija bid-dnub. Huma omja ma jafux ir-realtà attwali tagħhom. Fi-Ġwann 12 Ġesu għajat u qal min jemmen fija mhux fija jemmen, iżda f'min batni. U min jara lili jara lil min batni. Jiena ġejt bħala dawl fid-dinja. Sabiex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Jiġifieri Ġesu ġie bħala dawl fid-dinja. Mela, dawk li m'għandhomx il-Ġesu, dawk li mhumiex f'relazzjoni miegħu qegħdin jgħixu fid-dlam. Jistgħu jgħidu x'jgħidu, jistgħu jikklejmjaw li nfushom kwalunkwe ħaġa skont Sidna Ġesu Kristu. Jgħid jiena ġejt bħala dawl fid-dinja, jien huwa d-dawl tad-dinja. Kull min jimxi warajja ma jimxiex fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. U ċoe dawk li ma jgħarfux il-Ġesu, dawk li m'għandhomx rabta miegħu permezz tal-fidi, dawn m'għandhomx id-dawl. Aktar minn hekk, Ġesu ġie biex jgħaddilna l-verità spiritwali. Tafu intom id-dinja fija taħlita sħiħa ta' reliġjonijiet, taħlita sħiħa ta' filosofiji, kulħadd jgħid tiegħu, u x'vera aħna anke bil-Malti ngħidu bniedem mitfema u mit-ħmar mitkappestru. U kulħadd jaħseb li huwa għaref, però l-għerf tagħna u t-tarif vera tagħna u d-dawl tagħna jinsab Ġesu. David jgħid lil mulej f'dawlek aħna naraw id-dawl. Għalhekk Ġesu meta ttieħed quddiem Pilatu propjament fil-bidu tal-passjoni tiegħu. Fi-Ġwann 18. Pilatu qallu allura int sultan, dik kienet l-akkuża li l-Lut ġabu kontra Ġesu li kienet jipprova jkun sovversiv kontra l-Imperu Ruman, u allura Pilatu jsaqsih direttament. Allura int sultan, Ġesu jieġab int tgħid li jien sultan. Jien għal dan twelidt. U għal dan ġejt fid-dinja, ma qed jagħtina raġuni oħra għala ġie fid-dinja. N-mistoqsija tagħna ħajdilna speċifikament għala ġie fid-dinja, għal dan ġejt fid-dinja sabiex nixħet għall-verità. Mela, mingħajr Ġesu ma nistgħux inkunu nafu l-verità.
il-verità li bija insalvaw, nisankun nafu diversi fatti fuq bioloġija, fuq ġeografija, fuq storja, fuq kimika, fuq xjenza, fuq ħafna suġġetti. Però spiritualment nkunu omja daqs talba. Omja. Għaliex Ġesu jgħid li jiena ġejt fid-dinja sabiex nixħet għall-verità. Kull min hu mill-verità jisma' leħni. Pilatu qallu, u x'inhi l-verità? Hawnhekk nixtieq nitlobkom toqgħodu attenti. Illi ma tkunux bħal Pilatu li staqsu x'inhi l-verità bi-stil kurżitajr, bi-stil leġġer u tibqgħu sejrin għal triqtkom. Pilatu staqsija l-mistoqsija, però tweġiba ma rċeviex. Staqsija b'mod ċiniku, b'mod xettiku bħalli kieku u min jaf il-verità, min jaf għal-verità. U għanna ħabta li meta il-verità trekkinna naħarbu minna u ngħidu ma x'in il-verità fl-aħħar mill-aħħar. Ġesu għal-verità. Il-verità kienet qudiemu Pilatu ma rajx. Noqogħdu attenti li ma jiġrilniex traġikament bħalma ġralu Pilatu. Kull min hu mill-verità jisma' leħni. Din hemm mistoqsija. Smajt il-leħen ta' Ġesu Kristu. Smajt is-sejħa tiegħu. Kemm hija differenti din minn sempliċement smajt dwar Ġesu ta' Nazaret. Min tal-inqas nofs id-dinja semad b'Ġesu ta' Nazaret. Però hemm din ir-relazzjoni ħajja miegħu dik hija l-kwistjoni kollha. Ġesu ġie allura biex jatina il-ħajja, għax hu innifsu l-ħajja. U innifsu l-ħajja. Ovvjament maħniex ngħidu ħajja bioloġika, ħajja li għandek in-nifs fis-sistema ta' ġismek. Xi ħaġa ovvja, Ġesu ġie biex jatina ħajja eterna. Ħajja eterna illi spjega u innifsu x'inhi. Din hija l-ħajja eterna illi jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu illi inti Patt. Ġesu ġie biex jagħtina proprjament din il-kwalità ta' ħajja. Ħajja li mhux biss isservi għall-eternità, imma ħajja ta' kwalità, ħajja għolja, ħajja rikka, u ċoe li aħna ikollna nkunu frabta f'relazzjoni vitali ma' Alla. Fi Ġwanni 10 il-pass il rajna dal-għodu. Ġesu jgħid jienu għal-bib. Jekk xi ħadd jidħol minni se jkun salvat u se jidħol u se joħroġ u se jsib il-mera. Jienu għal-bib. Kull darba il-claims ta' Ġesu Kristu huma tremendi. Huma qawwija. Huma rivoluzzjonarji għas-soċjetà tagħna. Minn dejjem hekk kien. Jienu il-bib. Mhux bib fost ħafna bibien. U allura tista' tidħol fil-merħla kif u bliema mezz trid inti jew bliema mezz tivvinta li kien nifsek. Jien huwa il-bieb jekk xi ħadd jidħol minni isalva. Il-ħallil ma jiġix biex jisraq u joqtol jeqret min huwa l-ħallil, ma dak in-nies jaħansejħilhom imposturi. Nies illi taw promozzjoni nfushom sabiex jgħalmu lil bnedmin oħra t-triq tal-verità. Meta mhumiex kwalifikati u mhumiex kompetenti. Ġesu waħdu huwa kompetenti għax hu kien mibgħut mill-missier laqqas ġie minnu nnifsu. Imma kien mibgħut għalhekk il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol u jeqret imma jiena ġejt sabiex ikollhom il-ħajja u ħajja bl-abbondanza. Mhux sempliċement eżistenza minn ġurnata għall-oħra illi tintemm mal-qabar. Immija ħajja bl-abbondanza, ħajja bil-kotra, jienu għar-raj tajjeb, ir-raj tajjeb. Jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Kif jagħtina l-ħajja? Bil-mewt tiegħu. Jgħidu nfhmu għadi. Ġesu jagħti l-ħajja bil-mewt tiegħu għax bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna. U ċoj is-separazzjoni tagħna minn Alla, Ġesu ġaba fix-xejn, innullifika b'mewtu stess. Għaliex? Għax mhux bismiet, imma jgħidu intom irxoxta minn belli mwiet mat-tielet jum. U daw kollha
li jemnu fih daw kollha illi jduru lejh Alla jgħoddhom bħala irxu xtati miegħu għal ħajja ġdida. Ġesu fi Ġwanni 6 il-famuż diskors dwar il-ħobs tal-ħajja, meta ppreżentalu nnifsu, il-lub bdew jgħidulu għamlinna miraklu ieħor. Missirietna kienu l-manna fid-deżert, x'sinjal ħatatin inti? U Ġesu qalilhom ta' bil-ħaq missierkom kienu l-manna u mietu. Ma mijiekom mill-ikel nagħtih jiena jgħix għal dejjem. Jienu għal-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema għal darbora qed jgħidilna li niżel mis-sema. Kellna bżonn dan il-ħobs, mhux ħobs tal-ħmira, mhux ħobs bħalma kien il-manna li kien idewwet u jispiċċa. Imma ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minnu, jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs, se jgħix għal dejjem. U ta' bilħaq il-ħobs u laħmi li nagħti għal ħajja tad-dinja. Ġesu qed jirreferi għal mewta viċina tiegħu li hu kellu jkun meħud, arrestat minn nies midimba, mod ġuri, jaqtaw ilu għal mewt, joħorġuh barra minn Ġerusalem mob bis-salib u hemmhekk isamruh ma' dik l-għowda minħabba fina. Minħabba fina. Il-ħobs li nagħtinu għal laħmi. Ġesu tagħna lilu nnifsu sabiex ngħixu permezz tiegħu. U allura iva, għalfejn ġie Ġesu fid-dinja? Ġesu ġie speċifikament biex imut. Ġie biex imut. Il-climax tal-missjoni tiegħu f'din id-dinja kien propjament intlaħaq meta fuq is-salib għajat kollox mitmum. Hemm insibu r-raġuni prinċipali għala li bent Alla kellu jiġi f'din id-dinja. Meta fi Ġwanni 12 kien hemm xi Griegi fil-festa f'Ġerusalem u saqsew għal Ġesu, marru fuq Filippu, saqsew għal Ġesu u qalulu nixtiequ naraw il-Ġesu. U Filippu mar sab il-Tumas u mbagħad marru qalu l-Ġesu u Ġesu l-ewwel reazzjoni tiegħu kienet propjament din. Qal issa ruħi hija mħawda. U x'naqbad ngħid? Ġi kien jaf li mhux biss Lut, il-ftit Lut dix-xipli tiegħu, imma kien hemm ukoll nies mill-Greċja. U Ġesu kien jaf ukoll anke fil-pass li qrajna illi għandi naċ oħra li mhumiex minn din merħla, mhumiex minn fost il-poplu Ludi, biss. Dawn ukoll jeħtieġ niġborhom u jisimgħu leħni sabiex ikun hemm merħla waħda u raj wieħed. Kemm sabiħa di, Ġesu kien jaf li bil-fidwa tiegħu kienu ħajjintrebħu għas-saltana smawiet nies mhux biss minn fost il-Lut, imma Griegi u Filippini u Spanjoli u Amerikani u Maltin. Per-mistoqsija tiegħi din. Int wieħed minn dawk mirbuħin għal Ġesu Kristu. Ġesu tħawwad dak il-ħin u għal x'naqbad ngħid missier salvani minn dissiex kien qed iħoss diġà id-dell tas-salib fuq. Kien qrib ħafna tal-passjoni. Missier salvani minn dissija, iżda minħabba fek ġejt. Ġesu ma ħallina f'ebda dubju, minħabba fek ġejt. Għal din is-sija. Missier igglorifika lill-ismek. Sebbaħ l-ismek, għaliex għax meta sempliċi midinbin bħalna li ma ħaqna xejn li f'kastik, Alla jirbaħhom u jagħmilhom ulied adottivi tiegħu. ċittadini ta' smawiet, hemm naraw il-glorja ta' Alla, hemm naraw l-imħabba, il-miżerikordja, il-ħniena tiegħu lejna. Meta b'ġustizzja seta' ikkastigana u daqshekk. U għalhekk Ġesu kien lest illi jsofri propjament maħabba fina. Mill-bniedem ma ġiex biex ikun servut jgħidilna, iżda biex iservi u biex jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. Dikjarazzjoni oħra qawwija għala Ġesu ġie f'din id-dinja tagħna. Mhux biex ikun servut in-nies il-politiċi tad-dinja u l-kbarat tad-dinja x'għandhom ħabta li dejjem jiffanfraw, jifrxulhom it-tapit l-aħmar u jaqduhom u jservuhom għax huma l-kbarat tad-dinja.
U meta l-ħalliq tagħna ġie fi ħwejġu stess nies u ma laqgħux. U jgħid li t-tjur tal-ajru għandhom il-bejtiet tagħhom. Anke l-annimali għandhom il-toqob tagħhom fl-art imma bniedem m'għandux fejn imit rasu. Finalment Ġesu medda rasu fuq is-salib. Fuq is-salib. Ġie biex jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. U fl-interess tiegħek illi tiddeċiedi illi tissetilja din il-kwistjoni. Inti wieħed minn dawk il-ħafna illi Ġesu ġie speċifikament biex jirbaħhom għal Alla. Ġesu ġie biex isalva d-dinja. ċoe, ġie biex isalva biex il-dawk kollha li xi darba jew oħra mill-bidu sa tmiem ħajkunu salvati biss permezz tiegħu. Permezz tiegħu. Forsi din il-fema tidher bigotta, tidher dejqa wisq. Maħniex qegħdin nagħtu l-attitudni l ħaddieħor, però dan fakkarkom mhuwiex diskorsi. Mhuwiex diskorsi. Huwa kif tkellem Ġesu Kristu. Ġwanni 12 jgħid jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jżommux, mhux jien niġġudikah. Għax ma ġejġ biex niġġudika lid-dinja, iżda biex insalva lid-dinja. Ġesu qiegħed jippreżenta lilu nnifsu qudiemna bħala s-salvatur tad-dinja. Min jiġħadni u ma jirċevix kliemi għandhom jiġġudikah il-kelma li tkellimt. Dik se tiġġudikah fl-aħħar jum. Jiġifieri jekk aħna nibqgħu għaddejjin nisimgħu, nifhmu u nibqgħu sejrin għal rasna mingħajr ma nagħtu każ, Ġesu qed jgħidilna il-kelma li tkellimt magħkom tiġġudikakom fl-aħħar jum. Għax ovvjament ninkixfu bħala nies illi għandna ħtija doppja. Illi mhux biss dnibna kontra Alla, imma Alla offrilna ir-rimedju għal maħfra ta' dnubietna u aħna ma tajniex każ. Fakkarkom fl-istorja meta Ġesu kien dieħel Ġeriko u Zakkew wieħed mill-Pubblikani peress li kien qasir ix-xabbat ma' siġra ta' sikomoru biex narah kellu dil-kurżità biex jara min hu Ġesu. Ġesu waqaf u ħares lew qalu Zakkew iġri inżel minn hemmhekk għax illum jeħtieġ li nidħol f'darek. Ġesu stieda li nnifsu. Aħna ma nħudux pjaċir meta xi ħadd jiġi d-dar u jgħidilna effetti li niġi nikol għandkom tagħllum. Ma nħudux pjaċir, anzi narawha daqsxejn nieqsa miċ-ċiviltà dil ħaġa. Però kemm sabiħa l-istorja. Il-Ġesu li seta' baqa' dej u Zakkew kun qata' l-kurżità tiegħu daqshekk. Jibqa' però taħt il-kundanna ta' dnubietu. Ġesu waqaf daħal fid-dar Zakkew konvint mill-ħtijiet tiegħu, mis-serq, mill-inġustizzi li jagħmel mas-soċjetà tiegħu kien jisraq lin-nies, jisluħhom, joħdulhom iżjed taxxi milli suppost. Zakkew lil Ġesu qallu wara, nofs ġidi saret il-foqra, allura mek naraw l-indiema Ġesu dar fuq il-nies ta' madwar qalilhom illum daħlet is-salvazzjoni f'din id-dar għax dan ukoll huwa bejn Abraham. Għaliex bin il-bniedem ġie ifittex u jsalva dak li ntelef. U hawnhekk Ġesu bħala konklużjoni ta' dan l-episodju tant ħelu jgħidilna propja għalfejn ġie f'din id-dinja ġie biex ifittex u jsalva lil dak li ntelef. Hija r-responsabilità tiegħu. Ġesu hu qed ifittxek. Hu qed ifittex in-naġa l-mitlufa. U hu kapaċi isibek. Għada boħra nistaqsi. Qalbek kif qed tirrispondi għal din il-bxara tajba u x'vera. Qiegħed tisma' s-sejħa tiegħu. Zakkew jgħidilna li feraħ. Għoddu bħala okkażjoni speċjali ċertament il-ħajja tiegħu ma baqgħetx li kienet għaliex dawk kollha li esperjenzjaw, dawk kollha jġarbu f'ħajjithom l-imħabba Alla. Alla li seta' faċilment ikkundannana b'ġustizzja, b'rettitudni, seta' ikkundannana għall-infern, frattant
ħaseb biex jagħtina salvataġġ. Salvataġġ permezz ta' ibnu stess. Min jirrispondi għall-imħabba t'Alla inevitabilment b'mod mill-iktar naturali isiru ħobbu lil Alla. U din hija il-sabiħ tal-Vanġelu. Illi Ġesu mhux biss ġie biex jaħfrinna d-dnubietna, imma ġie wkoll biex jeħlisna mid-dnubietna, biex ma nibqgħux nipprattikaw id-dnub, imma biex insiru nies denji tas-saltna tiegħu. Ġesu ġie biex jaħkem fuqna bħala sit suprem illi ħajti m'għadix tiegħi issa, imma saret tiegħu u xtrani għalih innifsu. Mattew 5 Ġesu jagħmilna ċara jgħidilna tissupponux li ġejt biex nabolixxi l-liġi u l-profeti, ma ġejtx biex lilkom in-nies ngħidulkom għejx kif tridu, kunu diżubbidjenti żgur li le. Żgur li le. Għal kontrarju ġie biex aħna insiru obbedjenti lejn Alla. Ma ġejtx biex nabolixxi l-liġi, ma ġejt biex inwettaqa. U Ġesu wettaqa billi qobdija perfettament. Ħal kastik tagħha fuq innifsu għannom tagħna u wkoll jgħallem lid-dixxipli tiegħu sabiex jobduha. Dia parti integrali mill-Vanġelu. Iva, maħfurin bħala grazzja mingħand Alla, maħfurin kompletament bil-mertu ta' Kristu, però l-istess Salvatur tagħna qiegħed jiġbor għalih dixxipli. U ċoħe nies li jobduh, nies li jridu jsiru bħalu, ħanina bħalu, jaħfru bħalu, iħobbu bħalu, nies li jaħli lejh. Għalhekk f'Mattew 10 jgħidilna tissupponux li jiena ġejt biex inġib is-sliem fuq l-art. Ma ġejtx inġib is-sliem, iżda sejf. Tinħasad xejn tisma' klimek. Il-għaliex il-profeta Eżajija pereżempju ħabbru lil Ġesu qabel ma twieled, ara ingħatalna tifel twelditilna tarbija u is-seta tkun fuq spalla u jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb Alla għaw il-Prinċep tas-Sliem. Però il-Prinċep tas-Sliem hawnhekk qed jgħid li ma ġejtx biex inġib is-sliem fuq l-art. Sakemm tibqa' d-dinja tagħna in-nies ħajbqgħu jiġġieldu bejniethom, però Ġesu ġie ċertament biex iġibilna sliem ma' Alla. U appena nsiru sliem ma' Alla, appena nirċievu l-paċi ma' Alla, iva mbagħad nibdew nitħamlu flimkien, nibdew nirrelataw flimkien kif għandu jkun. Imma Ġesu jgħid hawnhekk għax jiena ġejt biex indawwa r-raġel kontra missieru, l-bint kontra omma, il-kenna kontra l-kunjata tagħha u l-edewwa tal-bniedem ikunu tal-membri ta' daru stess. U din xi ħaġa li forsi esperjenzjaw ħafna minnkom ukoll illi meta intom ddeċidejtu illi timxu wara Ġesu, inqalalkom ħafna trabil mal-familjara tagħkom. Ġesu ma jtjaħbilna xejn. Ma jtjaħbilna xejn. Qed jgħidilna illi jew miegħu jew kontrih, ma jistax tkun neutrali f'dil ħaġa. Ma tkunx f'triq tan-nofs. U stess jgħid min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi ixerred. Jiġifieri il-devozzjoni tagħna, l-lealtà tagħna trid tkun magħrufa. Trid tkun deċiża. Jien akkosta kollox u jiġrili x'jiġrili se nkun ta' Ġesu. U se nara flilu u l-rieda tiegħu hija li tot għal ħajti. F'dak is-sens Ġesu ġie biex jifret ir-raġel minn missieru, il-bint minn omma. Huwa prezz li aħna rridu nħallsu f'din id-dinja. U allura rridu wkoll noqogħdu attenti għal xi ħaġa oħra. Meta nisimgħu dwar kif Alla jixtieq u jridna li aħna nissieħbu miegħu, li aħna ingawdu l-ħniena tiegħu. Iddu noqgħdu attenti li ma nkunux sempliċement nafu fatti vera dwar Ġesu Kristu, però xorta waħda ma jkunux jiswewna f'liema sens. Din hija trappola, hija nasba
illi ħafna nies jaqgħu fiha. Huma familjari mal-istorja tal-Vanġelu, qabli forsi qraw jekk mhux il-Bibbja kollha, raw għal-inqas it-Testament il-Ġdid jew il-Vanġeli, u allura meta tkellemu dwar Ġesu jgħidlek naf. Ejwi dik l-istorja niftakarha. Dak it-tip ta' illi għandu l-fatti, għandu l-garżelli kollha ta' moħħu mimlijin b'informazzjoni, però qed daqshekk biss. Dik hija perikoluża immensament. U tagħmina l-fatt illi sempliċement tarif ma jiswilna xejn. Għandna l-każ famuż fi Ġwanni 3, meta jgħidilna li kien hemm raġel mill-Fariżej jismu Nikodem, ħakkiem tal-Lut. U dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu Rabbi, aħna nafu li inti ġejt bħala għalliem mingħand Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel dawn il-mirakli li qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Għajdu li intom, Nikodemu qal il-verità hawnhekk? U żgur li qal il-verità. U żgur li Ġesu huwa għalliem ġej mingħand Alla. U il-mirakli, s-sinjali li jagħmel, il-bida l-ilma fl-imbit, fejja l-imġidma, l-omja, t-torox, immultiplika l-ħobs, mexa fuq dak il-mirakli u rew li hu ta' bilħaq niżel mismewiet, mhux sempliċement wieħed fost l-oħrajn bħal m'għamel Maomettu jew Konfuċju jew Lao Tse jew l-oħrajn kollha li fettlilhom jissuġġerixxu reliġjon għal ħadd ieħor. Ġesu bil-prof, bl-evidenza huwa ġej mingħand Alla, huwa għalliem mingħand Alla. Però notaw Ġesu kif tratta ma' Nikodemu. Flok ma kompla miegħu, Ġesu wieġeb u qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Ġesu qalliblu d-diskors totalment. Nikodemu minn għalih ħajabdu diskursata fuq il-mirakli tiegħu jew fuq it-tagħlim, fuq l-etika, fuq il-moralità, nitkellmu fuq x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, nagħmlu diskussjoni bejnietna. Ġesu qatalu ż-żarda mill-ewwel. Ġesu marlu propjament fuq il-bżonn tiegħu u qallu jeħtieġlek titwieled mill-ġdid. Toqgħodx tintilef f'ħafna lingwaġġ reliġjuż. U f'ħafna qaqbut li ma jswielek xejn, il-bżonn ultimu tiegħek, il-bżonn ewlieni tiegħek huwa li titwieled mill-ġdid. U jkompli jispjegalu dak li jitwieled mill-laħam u laħam, dak li jitwieled mill-ispirtu u spirtu. Tistaġibx għax għedtilkom jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ġesu qed jgħid il-Nikodemu, qed jgħid lilna wkoll li aħna dipendenti fuq Alla biex jagħtina ħajja ġdida. Ġesu ftit iktar tard jgħidlu Nikodemu li jgħidlu bħalma Mose qolla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ jitgħola bil bniedem biex kull min jemmen fih, kull min jafdah, kull min iserraħ fuq u ma jintilefx, ma jmux l-infern. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġesu kull darba joħodna mhux ikompli magħna fil-kapriċċi tagħna u ħanażlu suġġett u nitkellmu dwaru. Imur propjament fuq il-bżonn reali tagħna. Il-ħafna drabi ma narfux. Bħalma dawk l-erba li kellhom il-ħabib tagħhom paralitiku niżluh mis-saqaf, rridu li biex ifejqu Ġesu. U Ġesu ma li ra hemmhekk qallu ibni dnubiedek maħfura. Evidentament il-bżonn tiegħu kien illi ifieq fiżikament. Ġesu mar lilin mill dak li jaraw l-għajnejn. Dnubiedek maħfura, dak kien il-bżonn veru tiegħu. U meta l-Fariżej kritikawh u anke akkużawh li qed jidaj. Ġesu qalilhom biex tkunu tafu illi il-bniedem, ċoħ li jien għandi l-awtorità fuq l-art biex taħfir id-nubiet. Dar fuq il-paralitiku għallu erfa sottok u mur l-entarek. Ġesu mhux biss jaħfrinna d-nubietna ma jagħtina wkoll il-konferma li hu kapaċi jaħfrinna d-nubietna. Hemm konferma waħda li tot għalina l-koll. Il-fatt li Ġesu qam minn bejn l-imwiet. Għalhekk m'għandniex niddubitawh. Il-għaliex il-konferma tħajjilna.
Ġesu għal ġid jew għad-deni, għal barka jew għal kundanna tagħna għandna x'naqsmu miegħu. Kif għadtilkom, Ġesu mhuwiex persuna irrelevanti mill-passat. Huwa sit potenti, ħaj, illi miegħu għandna x'naqsmu. Pawlu meta kellem il-filosofi fatena qalilhom li Alla waqqat jum, Alla iddeċida iffissa jum li fih għandu jagħmel ġudizzju minn kulħadd. U ta' dan ta' diġà evidenza lilna l-koll. Billi qajjem il-libnu minn belli mwiet għax huwa l-imħallef tagħna. Bħalma huwa wkoll il-Salvatur għal dawk kollha li jirrikorru għandu, għal dawk kollha li huma għajjenin, mħabbtin, imtaqlin, għandhom il-kuxjenza tagħhom tkiddhom, jafu li naqsuh il-Alla. Mur għand Ġesu, int ħażin kemm int ħażin, tista' tkun fl-estremità tal-ħażen. Ġesu jilqak. Għaliex il-weda tiegħu hija dawk kollha li ġu għandi jien ma nkeċċihomx il-barra. Ma nkeċċihomx il-barra. U allura Alla qed jirrikjiedi minna l-koll li aħna nħarsu lejn Ġesu u naraw fih Salvatur propjament li għandna bżonn. Alla jitlob minna illi nemnu fih, illi aħna nafdawh, illi aħna jkollna il-fiduċja tagħna, mhux fina nfusna, mhux fil-qaddisin, mhux f'nies oħra, mhux fl-abbiltà tagħna jew ta' ħadd ieħor, ma fih, esklusivament fih u fih biss. Fidi fih u biex aħna nuru li ta' bilħaq qegħdin nemnu, ta' bilħaq qegħdin nafdaw fih. Alla jgħidilna duru lejja tkunu salvati truf kollha tal-art. L-indiema hija l-evidenza li inti ta' bilħaq qed tafda f'Ġesu. Għaliex hekk inti tgħid jiena nemmen f'Ġesu, imma tkompli mbagħad tkun adulteru u ħalliel u brigant u idolatru u qattil u minn dan l-affarijiet kollha, kif hemm int fih? Għaliex għax Ġesu mill-bidu l-anġlu qal lil Ġuseppi, int ħassemmih Ġesu għax hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Ġesu ma jsalvanix fid-dnubietna, ma jsalvana minn dnubietna. Jsalvana biex jaqlana mid-dominju, mill-ħakma, mill-kontroll tad-dnub fil-ħajja tagħna. Mhux biss jaħfrinna, imma wkoll jaħkem fuqna għal ġid tagħna. Għaliex aħna weħidna maħniex kapaċi, weħidna aħna biss naċ mitlufa. Iżajja 53 vers 6, aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kulħadd ser għal triqtu. Imma il-mulej Alla tefa' fuq Ġesu, il-ħażen tagħna l-koll. Ma kif jiswielna Ġesu? Ġesu jiswielna meta aħna narfuh bħalma hu ta' bilħaq. Aktar tard f'Iżajja 53 l-istess pass jgħid illi bl-arfa tiegħu il-ġust jiġġustifika lil ħafna. Ġesu li huwa l-ġust, l-uniku bniedem perfett li jgħix fuq wiċċ l-art. Kapaċi jiġġustifikana, kapaċi jippreżentana quddiem Alla bla ħtija, bla makja, bla teba, ġusti. Għaliex? Għax li bissna bil-ġustizzja tiegħu. U għalhekk Alla iridna li aħna nirrikorru għandu, nduru lejh mhux lejn tagħmiet folozz. Il-weda solenni ta' Ġesu Kristu fi Ġwanni 6 hija propjament din fejn jgħidilna li jiena nżilt mis-sema. Għal darb'oħra, nżilt mis-sema. Mhux biex nagħmel il-volontà tiegħi, iżda il-volontà ta' min batni. U din hija l-volontà ta' min batni, illi kull ma tani mu se nitlef xejn minnu. Alla ta' nies il-Ġesu Kristu. U Ġesu mhux se jitlifhom, anzi se nqajjimhom fl-aħħar jum. Għax din l-volontà ta' missieri illi kull min jara liben u jemmen fih ikollu l-ħajja eterna u jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. L-aħħar Bibja tgħallimna illi din id-dinja bħalma kellha bidu għad ikollha tmiem. Għad ikollha tmiem. U fit-tmiem tagħha hemm il-ġudizzju. Ġudizzju universali. U minnu l-mħallef Ġesu Kristu. Ġesu Kristu.
Ġesu Kristu li ġie l-ewwel darba ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, it-tieni darba se jiġi bħala l-ljun mit-tribut ta' Ġuda. Ħajġi bħala l-mħallef. Kif se ssibu dakinhar? Kif se jarfek hu? Hija mistoqsija aktar importanti. Bħala wieħed minn tiegħu, bħala wieħed li rajtu, u mhux rajtu bl-għajnejn fiżiċi, niftehmu sewwa. Kull min jara li benu jemmen fih ikollu l-ħajja eterna. Din l-weda tiegħu. Meta aħna iva naqbdu miegħu, nabbraċċjaw lilu bħala l-unika tama tagħna għaż-żmien u l-eternità. Jekk ma nagħmlux hekk l-aħwa. Gwaja lina. Ġesu jgħid dwar wieħed mitluf Ġuda Iskarjota. Jgħid kien ikun aħjar għalih li kieku dak il-bniedem ma twelidx. Kien aħjar għalih kieku ma twelidx. Għaliex mal-mewt mhux it-tmiem. Mal-mewt il-ħajja tagħna tinbidel. Tiġi konfermata fuq livell ola minn dik ta' bħalissa. Hemm infernu ġenna. U dawk li huma l-Bibja sejħilhom mitlufa. Ġesu jgħid kien ikun ħafna ħjar għalihom kieku ma twildux. U allura x'inhi l-għażla tagħna? Issa li għandna l-opportunità, issa li għandna ċans, ejjew immorru, ejjew niġru sabiex insibu f'Ġesu Kristu r-refuġju li għandna bżonn. Ġesu ġie f'din id-dinja sabiex jiġborna għalih innifsu. Trofew tal-grazzja tagħlla minn fost il-bnedmin. Jalla int ukoll tkun fost dawk li Ġesu sejħilhom il-merħla tiegħi li għalija ta' ħajtu fuq is-salib. Amen.